Stħarriġ dwar l-użu tal-Malti u l-Ingliż fost aktar minn 1000 persuna ta' bejn 18 u 80 sena wera li 97% tal-parteċipanti jqisu l-Malti bħala l-ilsien ewlieni tagħhom. Anki jekk Malta hija esposta sewa l-Ingliż fil-ħajja ta' kuljum, il-Malti xorta u b'saħħtu ħafna fost iż-żgħażagħ. L-istħarriġ tmexxa mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u d-Dipartiment tal-Malti fl-Università u sar b'kollaborazzjoni wkoll mal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Punt interessanti li ħareġ mill-istudju hu illi l-Malti u l-Ingliż jikkomplementaw lil xulxin u jintużaw f'ċirkustanzi differenti. Fost oħrajn jidher illi l-Malti jintuża aktar mill-Ingliż meta wieħed jitħaddet ma' wliedu jew persuni oħra viċin tiegħu bħal ġenituri. Spikka wkoll kif 37% tal-parteċipanti qalu illi jużaw il-Malti fuq mezzi soċjali bħal WhatsApp u jippreferu jsegwu teatru bil-Malti. Min-naħa l-oħra l-użu tal-Ingliż huwa prominenti fost il-Maltin meta jkunu qed jisimgħu il-mużika jew jiktbu emails iktar formali. Skont l-istħarriġ l-Ingliż huwa popolari immens ukoll meta wieħed jiġi biex juża ATM jew jikteb kartolina. L-istudju ħares ukoll lejn l-attitudni tal-pubbliku dwar iż-żewġ lingwi uffiċjali u jidher illi hemm qbil li siti elettroniċi ta' dipartimenti governattivi għandhom joffru għażla bejn iż-żewġ ilsna. Hawnhekk 93% tal-parteċipanti qalu wkoll illi fuljetti uffiċjali minn entitajiet governattivi jew banek għandhom jintbagħtu fid-djar kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Hemm sentiment komuni wkoll dwar prominenza akbar tal-lirika bil-Malti fuq l-istazzjonijiet tar-radju. Dan apparti li ħafna mill-parteċipanti jqisu illi riklami bil-Malti huma aktar effettivi. Waqt il-preżentazzjoni tal-istudju intqal ukoll li dan se jitfa' dawl fuq oqsma oħra fejn hemm bżonn jissaħħu l-ħiliet fil-lingwi anke skont rakkomandazzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Kemm id-Dipartiment tal-Malti kif ukoll il-Kunsill qalu li se jibqgħu impenjati biex il-bilingwiżmu ikompli jissarraf fil-prattika.